Għalkemm wieħed m'għandux jallarma ruħu, ix-xhur tas-sajf iġibu magħhom żieda fir-rata ta' serq fosthom il-pickpocketing u l-snatch and grab. Fl-aħħar snin l-esperti f'din l-attività kriminali kienu persuni li ġejjin mill-Ewropa tal-Lvant, iżda anke kien hemm każijiet fejn tresqu l-qorti Maltin. Fl-aħħar jiem il-Pulizija ħarġet numru ta' miżuri li għandhom jittieħdu sabiex jiġu evitati dawn ir-reati. Fost dawn insibu li wieħed iżomm il-kartiera ġobut fuq in-naħa ta' ġewwa, li ċ-ċinek tal-basktijiet jinżammu qosra, ma jinżammux flus fejn jidhru u ma jinżammx il-pin mal-kard jew fuq il-mobile. F'intervista ma' One News, l-Assistent Kummissarju Raymond Zammit jgħid li f'pajjiżna s-sitwazzjoni mhijiex waħda allarmanti, imma dejjem tajjeb li noqogħdu attenti bil-għan li nevitaw dawn is-sitwazzjonijiet. Mhijiex xi ħaġa ta' alert, żgur li mhix hekk, però hija xi ħaġa li kontinwament wieħed irid joqgħod attent. U insista li għall-Pulizija kull offiża hija żejda u għalhekk għandna naħdmu sabiex nipprevjenu kull serqa. L-Assistent Kummissarju Zammit għamel enfasi fuq l-importanza li meta naraw jew nisfaw vittmi ta' xi offiża għandna nirrapportaw lill-Pulizija minnu fih. Tajjeb li wieħed jiftaħ daqsxejn iktar moħħu u jiena dejjem tallimt li l-Pulizija huma nies u nies huma l-Pulizija, mela flimkien nimxu aħjar. Is-snatch and grab huwa tip ta' serq li jirreferi għall-att fejn oġġetti ġeneralment MP3 players, handbags, kartieru u telefons ċellulari jiġu meħuda minn fuq il-persuna. Wieħed jista' jsib dawn il-miżuri ta' prevenzjoni fuq is-sit elettroniku tal-Pulizija ta' Malta.